Dak li ġara fil-qorti meta Christian Borch ġie liberat ikompli jikkonferma kemm l-odda ta' inkjesti maġisterjali hija importanti sabiex niżguraw li ssir ġustizzja vera. Hekk saħaq l-editorjal tal-ħadd fis-Sunday Times of Malta b'reazzjoni għal dak li ġara nhar it-tlieta 18 ta' frar meta l-ħabib ta' Roberta Bela, Christian Borch, ġie liberat minn kull akkuża minħabba li l-korp tal-Pulizija naqas milli jippreżenta traskrizzjoni tax-xhieda, ċoe naqas milli jiżgura element fundamentali fil-liġi kriminali. L-editorjal sostna li l-provi tar-reat ma ġewx preżentati fil-konfront ta' persuna li hija viċin tal-Prim Ministru, dan apparti li Christian Borch innifsu kellu wkoll każijiet oħrajn relatati anke ma' traffikar ta' persuni. L-editur kompla li din il-kwistjoni tqajjem bosta mistoqsijiet kemm dawk ta' kompetenza min naħa tal-istituzzjonijiet ta' pajjiżna u kif ukoll mistoqsijiet oħra dwar jekk din il-manuvra seħħitx minħabba relazzjoni mill-qrib ta' Borch mal-Prim Ministru. Dan apparti mistoqsijiet dwar il-fatt li l-uffiċjal tal-Pulizija li mexxa din il-kawża kontra Borch kien għamel żmien jiġi investigat dwar allegati cover-ups rigward politiċi ewlenin tal-Partit Laburista. It-Times tkellem ukoll fuq il-ħtieġa li ma tinbidilx il-liġi tal-inkjesti maġisterjali dan sabiex niżguraw li ssir ġustizzja vera u l-Gvern għandu jħalli l-poteri kollha neċessarji ħalli jiġu stabbiliti l-motivi kollha wara kull tip ta' ħażen. L-editorjal għalaq billi sostna kif din il-liġi ser tħalli spazju sabiex affarijiet bħal dawn li rajna fil-każ ta' Christian Borch jibdew isiru ta' spiss kemm minħabba inkompetenza mill-istituzzjonijiet u kemm minħabba manuvri biħsieb sabiex xi ħadd jew ieħor jiskappa l-ġustizzja.